Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena, il-passiġġieri li żaru Malta bil-cruise liners żdiedu b'aktar minn 36% meta mqabbel mal-istess tliet xhur tas-sena li għaddiet. Bejn Lulju u Settembru ġew Malta bil-baħar ftit aktar minn 257,000 passiġġier. Iċ-ċifri għal tliet xhur li għaddew ipoġġuhom bħala l-iktar biżla f'dawn l-aħħar snin. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li dan ifisser qabża fuq ta' aktar minn 68,000 turist tal-cruises fuq l-istess tliet xhur is-sena li għaddiet. Fil-port il-kbir bejn Lulju u Settembru daħlu 122 vapur tal-passiġġieri, 27 aktar milli kienu daħlu is-sena l-oħra. Żied jingħad li kważi 5,600 passiġġier żaru lil Lounge waqt li ftit aktar minn 4,400 passiġġiera għattaw minn tal-inqas lejl f'Malta. Iċ-ċifri tal-NSO juru li kważi 66% tal-passiġġieri ġew minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, l-aktar mill-Ġermanja, r-Renju Unit, l-Italja u Spanja. L-att ta' passiġġieri minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea qabżu is-87,500 li kważi 49% minnhom kienu ġejjin mill-Istati Uniti. Ħarsa lejn l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena turi li b'kollox waslu Malta kważi 600,000 passiġġier, żieda ta' aktar minn 35% meta mqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra. L-NSO żied jinnota żieda qawwija ta' passiġġieri bil-baħar mis-suq Ġermaniż, Amerikan u Brittaniku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.